Iċ-ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea juru li f'Jannar li għadda Malta kellha t-tieni l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi kollha li ħadnu l-munita euro. Statistika maħruġa mill-Eurostat turi kif ir-rata ta' qatt f'Malta naqset minn 4.2% f'Jannar tas-sena l-oħra għal 3.5% f'Jannar ta' din is-sena. L-inqas rata ta' qatt kienet irreġistrata fir-Repubblika Ċeka bi 2.4% waqt li l-Ġermanja kellha tielet l-inqas rata ta' qatt bi 3.6%. L-ola rati ta' qatt kienu reġistrati fil-Greċja bi kważi 21%, fi Spanja b'aktar minn 16% u fl-Italja b'aktar minn 11%. Iċ-ċifri juru wkoll li Malta komplet tnaqqas il-qatt fost iż-żgħażagħ ta' taħt il-25 sena. Fil-fatt, Malta kellha l-ħames l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi kollha Ewropej. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru li f'Jannar li għadda kważi 18 miljun ruħ fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea kienu qed jirreġistraw għax-xogħol.